Fi ftit jiem se jibda xogħol ta' tqejjid tal-irħam fl-art tal-Knisja magħrufa bħala tal-Karmnu fil-Belt Valletta, bażilika storika li narawha kemm il-darba f'bosta ritratti tal-Belt Valletta, għodda importanti fir-reklamar ta' pajjiżna li sfortunatament minn ġewwa mhix kompluta. Iltqajna ma' Lino Bartolo, project manager ta' dan kollu, li qalinna li 10 snin ilu sar proġett simili mal-art ta' madwar l-artal tal-Knisja u bissa wasal iż-żmien li l-konkos li qed jagħti l-art tal-bqija tal-Knisja ma jibqax inaqqas miżbuħija tal-Bażilika. Huwa proġett kbir ħafna għaliex jinkorpora madwar 500 metru ta' irħam kollu ddisinjat li il-ħsieb huwa li jibda għal ftit ġimgħat wara l-festa tal-Madonna u nisperaw li jitlesta għal ħabta tal-Għid tas-sena d-dieħla. Il-Knisja biex isir dan ix-xogħol ser ikollha tagħlaq għaliex kif wieħed jista' jaħseb biex isir xogħol bħal dan ser ikun hawn ħafna skariġ, ħafna ngombru, ħafna materjali jiġri l-emmulaw u għalhekk il-Knisja ma tkunx tista' tintuża. Imma ser nużaw Knisja ma' ġenb dina stess u n-nies ikunu moqdin hemmhekk. In-nies tal-parroċċa ilhom jistennew dan il-proġett jgħidilna Bartolo, nies li kienu se jkunu tajnuna fil-fondi għal dan il-proġett. Il-proġett jiswa madwar 500,000 euro. Sintendi wieħed meta isemmi somma bħal din jgħid il-Marija kemm ser jiswa. Imma meta tara l-ammont kbir ta' xogħol li hawn mbagħad wieħed jibda jaħsibha mod ieħor. Barra minn hekk hemm diversi kwalitajiet tarħam li ser ikun jinkorpora fih dan il-proġett, hemm anke diversi disinji ta' interzjar tal-irħam u għalhekk naħsbu li dan il-proġett ser ikabbar iż-żbuħija ta' dan is-santwarju. Il-Patri Alex Xerri Pirjolu, rettur tal-Bażilika, qal li apparti n-nies tal-parroċċa din il-binja s-saħħar eluf ta' turisti fil-ġimgħa li għalkemm jibqgħu mistaġba bil-glorja tal-Knisja diskorshom xorta jaqa' fuq l-art. Azzjonija ta' skantament u meta jaraw il-kobor hekk u l-oli tal-Knisja u tal-Kopla, ġifieri jgħidu tkun ta' staġib, ġifieri mbagħad jgħaddu kifet li inti jisaqsuna fuq l-art għaliex dan l-armar kollu mal-art qiegħda kif inhi. Aħna dejjem ngħidulhom xi darba jasal u issa proprju wasalna għal kilban bidirid biex nagħmlu dan il-proġett tant ambizzjuż.